Il-Ministru tal-Finanzi jgħid mod u dak tat-Turiżmu jgħid kompletament l-oppost. Konfużjoni sħiħa fil-kabinet bil-ħaddiema jispiċċaw vittmi ta' din id-deċiżjoni għalli se jkollhom iħallsu sena żejda ta' kontribuzzjonijiet soċjali. Fi kliem sempliċi sena ekstra ta' ħlasijiet għall-NI. Ma' Net News il-Ministru tat-Turiżmu Clayton Bartolo waqqa kompletament dak li qalilna il-Ministru Michael Falzon li huwa responsabbli minn dan il-qasam. Fil-ħareġ ċar li Bartolo effettivament ma jafx intqal fil-budget. Fir-rigward tal-NI din ħatolqot eluf ta' ħaddiema li jaħdmu fit-turiżmu, inti taqbel li żiedet sena kontribuzzjoni? Kull min jaħdem qabel l-età tal-irtirar tiegħu huwa obbligat li jħallas National Insurance Contributions. Jiġifieri hawnhekk ma żdied xejn. Iva titħallas sen iktar. Meta pressat minn Net News Clayton Bartolo baqa' jgħid li mhux se tiżdied sena ta' ħlasijiet min-naħa tal-ħaddiema. Il-Ministru Clyde Caruana stess qal li ħadd iżdied sena ta' kontribuzzjoni, ġifri naħseb qed tmerru daqsxejn xulxin. Ma qed immerri l-ħadd. Persuna jkollha bżonn biex tieħu l-pensjoni sħiħa jiżdied b'sena. Dikjerazzjoni li turi biċ-ċar kif il-ħaddiema tabbew b'aktar piżijiet għaliex irid ikollhom 42 sena ta' bolol imħallsa sabiex jikkwalifikaw għal pensjoni sħiħa.